L-ewwel naħdmu l-għaġina, imbagħad infatruha, imbagħad naqtawha bil-forma. Imbagħad ineħħu l-għaġina żejda, imbagħad ikollna l-għażiela, imbagħad noħduha fi tray, wara ndaħluha ġol-forn u x'ħin tkun lesta infarfruha imbagħad nodduhom. Chloe Cini ifos grupp ta' madwar 15 tifel u tifla tal-parroċċa ta' Żebbuġ Għawdex li f'dawn il-jiem ta' Lulju tmittida biex taħdem l-għażila. L-għażila it-tradizzjoni tal-parroċċa ta' Żebbuġ li tmur lura 350 sena meta fi żmien il-kappillan Dun Franġisk Vella kienet tgħix familja fil-kampanja fit-triq li miż-Żebbuġ tieħu lejn il-bajja ta' Xwejni. L-arċipriet il-kanonku Dun Ġwan Sultana għalli flejla xitwija sajjed talaqtet id-dar ta' din il-familja u raw forma ta' emme imdawra b'ċirku bin-nar. L-għada marru għand il-kappillan biex jispjegawlu xraw u minħabba li ma kinux jafu jiktbu qabdu biċ-ċaġina u għamlulu l-forma li raw. Il-kappillan spjega din il-forma bħala l-emme l-isem ta' Marija u il-fjamma fit-tond l-għażiela li aktar x'kienet wieħed mill-ħidmiet ta' Marija bħal kull mara fi żmienha, jiġifieri li tagħżel is-suf. Minn dakinhar il-qudiem il-kappillan beda jxerred din id-devozzjoni tal-għażiela bħala protezzjoni kontra s-sajjetti li kif il-kol nafu ir-raħal tagħna qiegħed fil-għoli huwa ħafna wkoll suġġett għall-irjieħat u anke is-sajjetti. U bdiet tinħadem din il-forma ta' għaġina biex titqassam nhar il-festa jew ħadd qrib il-festa tal-isem ta' Marija 12 ta' Settembru. Dun Ġwan Sultana komplejt li min jieħu din l-għażila bħala devozzjoni ipoġġiha fid-daħla tal-bib tad-dar ħalli l-Madonna tħarrishom mis-sajjetti. Kirsti Borġ ukoll xhieda ta' kif din it-tradizzjoni tgħaddi minn ġenerazzjoni għall-oħra. L-għażila hija importanti li tibqa' tinħadem għax din tipproteġi lin-nies. Jien li naħdem l-għażila minn meta kont żgħira għax kont niġi mommi u bdiet teġibni bqajt naħdimha. Dun Ġwan Sultana spjega li din it-tradizzjoni li f'Lulju tinħadem l-għażila baqgħet għaddejja minn ġenerazzjoni għall-oħra b'nies mhux biss miż-Żebbuġ jew minn Għawdex jew Malta jiġu għaliha, imma wkoll emigranti li jitolbu dawn iġbijat bħala devozzjoni u mħabba lejn Marija.